Il-belt antika ta' Malta, l-imdina, ixtelet bid-dawl tal-lewn blu, dawl simboliku li qed għajjem kuxjenza dwar l-autizmu. Il-ħamis fil-għaxija, ċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, xelet b'dan id-dawl is-swar tal-imdina u anke l-kazino notabile fir-Rabat. F'indirizz li għamlet ftit qabel, hija appellat biex is-soċjetà tempatizza mal-familji li fihom hemm membri bl-awtiżmu. Fil-preżenza ta' membri tal-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri ta' Tfal bl-Awtiżmu, is-Sinjura Muscat qalet li dawn il-ġenituri għandhom diversi sfidi quddiemhom, iżda dawn qed isarfu dawn l-istess sfidi f'xogħol fejjiedi favur il-kuxjenza dwar l-awtiżmu. Hija faħret il-motivazzjoni tal-Assoċjazzjoni li fiha imma dwar 300 familja u li qed iwasslu messaġġ pożittiv dwar l-awtiżmu. Sa dan it-tant tkellem ukoll il-President tal-Assoċjazzjoni Omar Farrugia. Fost l-oħrajn u għatkellem dwar ix-xogħol li tagħmel l-assoċjazzjoni fosthom l-appoġġ li din tagħti lill-familji bit-tfal bl-awtiżmu. Il-jum dinji tal-awtiżmu huwa nhar it-Tnejn ta' April iżda minħabba l-festi tal-Għid din iċ-ċerimonja simbolika saret qabel biex b'hekk is-swar tal-imdina fost l-oħrajn se jkunu mixewla bid-dawl blu għal aktar ġranet.